Tajt it-tlieta filgħaxija żewġ pulizija ddaħħlu l-isptar wara li kienu involuti f'ħabta frontali fit-triq il-kbira San Giuseppe Santa Venera. L-inċident seħħ l-ħabta ta' 11:30 ta' bil-lejl meta żagħżugħ ta' 25 sena minn raħal ġdid li kien fit-triqtu lejn l-imrieħel tilef il-kontroll tal-karozza u baqa' dieħel f'karozza tal-pulizija li kienet qed tinstaq fid-direzzjoni lejn il-Ħamrun. Xhieda fuq il-post qalu ma' One News li s-sewwieq daħal l-ewwel f'karozza pparkjata u Mad-daqqa spiċċa fuq in-naħa l-oħra tat-triq fejn kienet qed tinstaq l-isfel il-karozza tal-pulizija. Mad-daqqa, il-karozza tal-pulizija spiċċat fuq il-bankina waqt li l-karozza taż-żagħżugħ baqgħet dieħla fatt ta' karozzi oħra u żewġ muturi illi kienu pparkjati fil-ġenb tat-triq. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet liż-żewġ pulizija l-isptar. Is-sewwieq u l-passiġġiera illi kellu miegħu ma ġarbu l-ebda ġrieħi. Fuq il-post issejħu wkoll diversi taqsimiet tar Rapid Intervention Unit u Pulizija tad-Distrett li jagħmlu t-test tan-nifs liż-żagħżugħ li minnu rriżulta li kienet isuq taħt l-effett tax-xorb. Dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat tal-Assa li ħatret bosta esperti biex jgħinuha fl-inkjesta. Il-Pulizija deret tħabbat ukoll bosta djar sabiex tiġbor filmati minn kameras tas-sigurtà li hemm fl-inħawi bilan li titfa' aktar dawl dwar id-dinamika tal-inċident. Intant, matul il-jum, il-Ministru għall-Intern Michael Farrugia qal li wieħed miż-żewġ pulizija ħareġ mill-isptar waqt li l-pulizija l-ieħor baqa' jinżamm l-isptar għal aktar osservazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.